L-ikla tal-mulej hija espressjoni tal-unità tal-għaqda bejnietna. L-Apostlu Pawlu jikteb li għalkemm aħna ħafna aħna ħobs wieħed u ġisem wieħed. Għax aħna lkoll għandna sem minn dan il-ħobs wieħed. Xem li jaqadna flimkien Kristu. Aħna naqsmu bejnietna ħobsa waħda għaliex aħna minna f'Salvatur wieħed u permezz tiegħu aħna lkoll issa magħmulin li Alla. Dan hu li għamilna familja. U bħala ulied għandna responsabilità lejn xulxin. U l-Iskrittura sikwit naqraw versi, eżortazzjonijiet, kmandamenti biex nġibu ruħna ma' xulxin u naraw dik il-kelma ma' xulxin ma nafx kemm il-darba fit-Testament il-ġdid. U nixtieq naqraħulkom dak li tgħidilna l-Iskrittura kif għandna nġibu ruħna ma' xulxin. L-Iskrittura tgħidilna biex nilqgħu lil xulxin bħalma laqana Kristu. Insellmu lil xulxin bewsa qaddisa. Teġġiġna biex ngħixu fi slim u armonija bejnietna. L-Iskrittura tgħidilna biex nistqarru dnubietna lil xulxin u naħfru lil xulxin. Tgħidilna wkoll nkunu paċenzjużi, nuru sabar u ħniena ma' xulxin. L-Iskrittura twissina biex ma nikdbux lil xulxin, ma nqassux fuq xulxin, ma ngergrux fuq xulxin, ma niġġudikawx lil xulxin. Tgħidilna biex inwissu, nagħlmu lil xulxin, nibnu lil xulxin, inġorru t-tabijiet ta' xulxin. Tgħidilna inħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-għemil tajjeb. U għal-4 darbiet il-Bibja tgħidilna biex ninkoraġġixxu nagħmlu l-qalb lil xulxin. Il-Testament il-ġdid jgħidilna biex nissottomettu ruħna għal xulxin, nonoraw lil xulxin, inservu lil xulxin, biex nagħmlu l-ġid u ngħinu l xulxin u biex nitolbu għal xulxin. Fl-aħħar imma żgur mhux lanqas. Infatti għal 15-il darba mill-inqas it-Testament il-ġdid iħeġġiġna biex inħobbu lil xulxin. L-Apostlu Ġwanni jfakkarna li mhux aħna ħabbejna lil Alla imma hu ħabna u bagħat lill-Ibnu biex ikun il-mezz tal-maħfra ta' dnubietna. U jikkonkludi billi jgħid maħbubin jekk Alla ħabna daqshekk aħna wkoll għandna inħobbu lil xulxin.